botta u risposta dwar il laqat tal-PAC bil-gvern issa spiċċa jagħmel jutern dan wara li l speaker qabel mal-pożizzjoni li ħadu l-membri tal-Oppożizzjoni. Kollox beda wara li chairperson tal-PAC Derin Karabot kien kiteb li speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia sabiex jagħtih direzzjoni wara li l-membri tal-gvern irrifjutaw li jitlaq għall-kumitat minħabba li ninsabu fl-istaġun tas-sajf. F'din is-seduta ta' tlieta li ma saritx, Kien li kompli xiet l-ex-Prim-Ministru Joseph Muscat wara li dan warra disponibilta li xiet fawissu izda laqa, kellat titħassar. ħassar Imbaddaħal fija anke l-Speaker fuq talba tal-membri tal, tal Anġlu Farruġa minna Farrugia u i konferma l-PAC jista jintaqa fil-sajf kif ipproponew id deputati tal-Partit Nazjonalista. Għaldaqstant wara din id-deċizjoni tal-Speaker il president tal-Komitat fl-imkien maż membri l-Oħrajn tal-Partit Nazjonalista fil-PAC i proponew li l-kumitat jintaqa it tlita li ġej bil-membri tal gvern kollum jamlu juturn wara rezistenza inizjali minna ħataħom. Fil-fat net News għan format li deputat laburista NDL li konferma li l-gvern issa wara ħafna izbita s-saqajn spiċċa għadċetta li jintaqa l-PAC nar it fdik li għettit bħala juturn oħra minnaħa tal-gvern.